Il-Partit Laburista kien kompliċi mal-awtorità pubblika biex seħħ dak li wassal għal ksur ta' drittijiet ta' sidin. Għalet dan il-Qorti Kostituzzjonali ta' pajjiżna f'deċiżjoni li kundannat lil Partit Laburista e kif instab skont l-istess digriet li meta kien fil-gvern lura fil-bidu ta' snin 80 il-Labor orkestra manuvra li kisret id-drittijiet fundamentali. Il-Partit Laburista għal darb'oħra nstab kompliċi li flimkien mal-awtoritajiet ħabinja privata għal skopijiet ulterjuri u mhux l-interess tal-pubbliku binja li fl-1980 inbidlet f'gażin laburista propju fix-xatt ta' Birżebbuġa. Intant matul din il-kawża li mhix l-ewwel waħda tax-xorti tagħha sar magħruf kif din il-proprjetà kienet lukanda f'żona prominenti f'Birżebbuġa iżda fis-6 ta' Awwissu tal-1979 intlaqtet bordni ta' rekwiżizzjoni. Din il-binja bdiet tintuża bħala telephone exchange u wara bħala berġa sakemm bitra datata 11 ta' Settembru 1980 il-Gvern Laburista ta' dak iż-żmien għarraf lis-sidien li kien ser ibattal il-berġa u jagħti ċwiefet lis-segretarju tal-Awtorità tad-Djar biex eventwalment b'kitba privata ta' 16 ta' Settembru il-post inkera l-Partit Laburista. Apparti minn hekk fis-sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali issemma kif is-sidien dak iż-żmien ġew imġiela jħallu din il-kirjan ġusta. Il-Qorti f'sentenza ta' 34 paġna spjegat kif dan il-ksur ta' drittijiet fundamentali iwassal għal kumpens ta' aktar minn 990,000 euro lil proprjetarji mill-quta. Fi kliem sempliċi, kważi €1,000,000 f'danni. Kumpensi li ser jiġi mogħti mill-Gvern Malti u mill-Partit Laburista. Dan hekk kif issa dan hu kumpens ieħor li l-Istat Malti, jiġifieri l-poplu, ser ikollu jħallas minħabba inġustizzja minn partit fil-Gvern li ra l-interessi partiġjani tiegħu u mhux l-interessi pubbliċi, kif propju ġara fil-każ tal-Gażin tal-Labor ta' Santa Venera. Intant l-iżgumbrament min naħa tal-Partit Laburista minn din il-binja f'Birżebbuġa li ilha sservi bħala Gażin Laburista mill-1980 issa skatta uffiċjalment e kif din l-ordni ta' skumbrament hija maħruġa u uffiċjali.